F'Misraħ San George, quddiem il-Palazz Presidenzjali, hemm mafkar li jfakkar avveniment importanti fl-istorja kostituzzjonali ta' Malta. Dan huwa l-mafkar magħruf bħala tas-7 Ġunju, is-7 ta' Ġunju tal-1919. L-iskultur kien Anton Aġus, l-iskultur rabti li rabat ismu sew ma' numru ta' monumenti illi jfakru ġrajiet reċenti fil-ħajja politika ta' Malta. Il-mafkar qiegħed jurina numru ta' rġiel bil-wieqfa u bejniethom bandiera Maltija, filwaqt li madwarhom hemm figuri ta' rġiel oħra li jidhru jew feruti inkella diġà mejta. L-espressjonijiet tal-wuċuħ ta' dawn il-figuri turi id-dieqa u d-drama tal-istess avvenimenti li seħħew kważi 100 sena ilu. L-avvenimenti li seħħew fis-7 ta' Ġunju ta' dik is-sena kienu ilhom jinħmew sew. Il-Gvern kolonjali Ingliż kien jew jagħti kostituzzjoni bi ftit poteri, jew inkella kien joħodha lura. Is-sitwazzjoni kienet ilha tinġema' u s-sena 1919 kellha tkun dik meta faqqet ir-rabja. It-tmiem tal-ewwel gwerra dinjija ma ġabx dak it-tibdil li ħafna Maltin kienu qed jistennew. Lanqas ma kien hemm tibdil rigward nuqqas ta' xogħol u l-għoli tal-ħajja dejjem baqa' jola. L-awtoritajiet Maltin ħasbu wkoll biex jipprotestaw huma wkoll ħalli jaraw kif se jġibu aktar libertà politika għal Maltin stess. Diversi Maltin prominenti bdew jiltaqgħu mill-bidu tas-sena ħalli jiddiskutu kif kienu sejrin jippreżentaw petizzjoni lill-Gvern Ingliż biex jisma' u jilqa' it-talbiet tagħhom. Kull meta kien ikun hemm laqgħa ta' dawn fil-Belt Valletta, dejjem kien ikun hemm xi grupp ieħor ta' nies illi kienu juru l-approvazzjoni tagħhom għal dak li kien qed iseħħ. Kien is-Sibt 7 ta' Ġunju 1919, meta waqt laqgħa oħra tal-politiċi kienu daħlu l-Belt Valletta eluf ta' ħaddiema. Dawn riedu li l-ħwienet jagħlqu ħalli juru l-approvazzjoni mal-politiċi Maltin għal dak li kienu qed jaħdmu għal kulħadd. Iżda kien hemm ħwienet li ma għalqux u minħabba f'hekk malajr inqala l-inkwiet. Kull fejn raw il-bandiera Ingliża tperper attakkaw il-bini. Kien hemm ħwienet inkella uffiċini pubbliċi. Fuq il-bini tal-biblioteka kien hemm il-bandiera Ingliża li ġiet imneħħija. Sa dan it-tant il-pulizija ndunat li ma setgħetx tlaħħaq mas-sitwazzjoni u l-Gvernatur ordna biex joħorġu is-soldati tal-Armata Ingliża. Jista' jkun li minħabba f'hekk il-folla aktar irvellat. U kien hawn li seħħew l-imwiet ta' 4 Maltin. Dawn kienu Manuel Attart, Giuseppe Ajada, Lorenzo Dajer u Carmelo Abela. Kien hemm 2 oħra li mietu bil-ġrieħi li ġarbu xi jiem wara. Numru ta' Maltin oħra sfaw feruti, filwaqt li oħrajn spiċċaw arrestati. Kif bdew iseħħu dawn l-inċidenti, sfaw marfa il-politiċi Maltin li kienu qed jiltaqgħu. Kif iddaħħal l-ewwel ferut ħdejhom il-laqgħa ġiet aġġornata. Is-sitwazzjoni kienet ħarbet minn taħt idejn kulħadd. Fl-istess ħin wieħed irid jgħid ukoll li jidher li dawn l-inċidenti għaġlu l-proċess biex Malta tingħata kostituzzjoni differenti, dik tas-self-government. Ftit ta' żmien wara twaqqaf mafkar fiċ-ċimiterju tal-Addolorata li jfakkar lil dawn il-vittmi. Iżda fis-sena 1986 inkixef dan il-mafkar li tpoġġa f'post aktar prominenti biex ikunu mfakra il-vittmi u dak il-jum li huwa marbut ħafna mal-istorja politika moderna ta' Malta.